Nisab skuntent ħafna l-lum. L-UHM kellna ngħaddu minn esperjenza inċident li xejn ma kien pjaċevoli. Jena bħala fir-rol tiegħi ta' Segretarju Ġenerali ikolli ħafna meetings ma' Ministri, ma' Prim Ministri, Presidenti tar-Repubblika, però s'issa qatt ma sibt is-sitwazzjoni fejn Ministru ma jħallinix nidħol għal laqgħa li jiena kelli miegħu minħabba li ma jridniex indaħħal il-mobile miegħi. Naħseb li f'dan żmien u f'din is-soċjetà dawn huma affarijiet mhumiex aċċettabbli. Jiena anke inħoss li da huwa mod ta' kif tirredikola persuna. Jiena jekk xi darba kelli l-ħsieb li nirrekordja xi Ministru, naħseb li kont nieħu t-tieni mobile miegħi jew nieħu recorder. Jiġifieri li aħna dan li ġara llum meta jiena mort flaqa ma' l-Onorevoli Karma Vela ħassejt li ma kienx xejn iżjed li qed jippruvaw jirredikolaw il-pożizzjoni tiegħi bħala Segretarju Ġenerali tal-UHM. Naħseb li din hija prattika li trid tieqaf. Jiena ikolli meeting anke mal-Prim Ministru u qatt ħadd ma qalli iddaħħalx il-mobile miegħek. Qatt ma rrekordjajt il-ħadd mill-ebda partit, la ħaddiema, la ministri, laqas politikanti. Jiena ġejt affaċċjat illum li din hija policy. U jekk il-Gvern veru għandu din il-policy, jiena għandi dawn iż-żewġ domandi. One, meta beħsiebek tgħaddilna din il-policy ħalli aħna nkunu nafu jekk irridux nimxu magħha jew le, u jekk hux qed titratta lil kulħadd l-istess. L-imsieħba soċjali kollha għandhom din is-sitwazzjoni, kulħadd mhux qed jidħalla jidħol għal meetings jekk ma jħallix il-mobile tiegħu barra. Jiena naħseb li din hija sitwazzjoni fejn turi sfiduċja kbira f'dak li jkun. U żgur li hija ta' disprezz anke mhux lejn il-persuna biss, imma għar rwol li jkun qiegħed jirrappreżenta l-persuna.